Fi New York, id-deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borch qal li l-infrastruttura kritika b'mod speċjali l-iskejjel u l-isptarijiet qatt m'għandhom jiġu attakkati. It-tlieta l-Ministru Borch indirizza laqgħa tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda mal-President Ukren Volodymyr Zelensky. Il-laqgħa trattat il-paċi u s-sigurtà fl-Ukrajna. Id-deputat Prim Ministru qal li din il-gwerra qed ikollha impatt sproporzjonat fuq in-nisa u t-tfal u appella lir Russja biex tirtira l-qawwiet militari tagħha mill-Ukrajna. Saħaq li l-komunità internazzjonali teħtieġ soluzzjoni dejjem għal dan il-konflitt li minħabba fih 4 miljun ruħ kellhom iħallu djarhom u 6 miljuni oħra qed jgħixu bħala refuġjati. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Borch innota li aktar minn 14 miljun u nofs Ukren jeħtieġu l-għajnuna umanitarja. Bekk appella biex jingħata aċċess umanitarju lil ħaddiema tal-għajnuna kollha fl-Ukrajna u biex dawn jitħallew jaħdmu bla xkil. Semma wkoll li l-attakki fuq is-sistema tad-dawl Ukrena qed jipperikolaw il-ħajjiet bla bżonn. Din il-ġimgħa l-Ministru Borch qed imexxi s-sem ta' Malta fid-79 sessjoni tal-Assemblea Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda fi New York.